Il-ħadd filgħodu f'ġurnata mill-isbaħ kienu ma' 800 parteċipant li ħadu sehem fl-attività tal-Caritas Run for Life. Din l-inizjattiva laqgħet fih ħdana persuni ta' etajiet varji li l-koll ingħaqdu għal għan wieħed dak li jgħinu lil Caritas permezz ta' ġirja. Fil-fatt b'kollox saru 4 tiġrijiet u mixja li l-koll intemmu ġewwa l-faċilità ta' riabilitazzjoni ta' San Blas. Iż-żewġ tiġrijiet prinċipali kienu tal-10 u l-5 kilometri fil-waqt li jittellet ukoll mixja ta' 2 kilometri u nofs u żewġ ġirjiet ta' tfal ta' 2 kilometri u nofs u kilometru b'mod rispettiv. Marika Kassar li għal uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-Aqda Caritas stqarret ma' dan l-istazzjon kif din l-inizjattiva kienet ħolma tal-ħafna volontiera u professjonisti tal-Caritas sabiex jipromuovu d-disciplini sportivi b'mod partikolari l-ġiri blan li jbedu lil dak li jkun mill-vizzi ħsiena. Kassar faħret b'mod partikolari lil dawk il-ġenituri li laqgħu l-istedina tal-Caritas u ħeġġew lil uliedhom sabiex jipparteċipaw f'din l-attività. Hemmhekk ukoll tara l-atmosfera sabiħa li ħolqu tfal u xek bil-ġenituri inkoraġġuhom minn età daqshekk żgħira biex jidħlu fid-dixxiplini sportivi għax nemmnu ħafna li din it-tip ta' dixxiplina iżżomm il-persuni l-bot minn dipendenzi u vizzijiet li jistgħu jaqgħu fihom. Fid-dawl tal-parteċipazzjoni ta' tfal ta' etajiet bikrin ma naqasx li ftit tal-momenti wara li temmew il-ġirjiet tagħhom ħadnilhom l-ewwel reazzjonijiet tagħhom fejn fost l-oħrajn qasmu magħna kif ħassewhom u għaliex għażlu li jagħmlu l-ġirja. Biex ngħin il-Caritas. U l waħda għamilt inti? Il-2.5. U kif ħassejtek issa? Alright. Għandi 9 snin u għax inħobb niġri. Għamilt 1K u issa daħmasni ħafna ħjar wara li għamilta. L-ewwel bdejt isni ma rridx nagħmilha ma ħjar nagħmilha. U għamilta issa ħossni ħafna ħjar. Jien għandi 11 ġrejt it-tiġrija biex nimprovja. Jien isimni Krujvin Farrugia, għandi 9 snin u għamilt il-1K illum. U kif qed tħossu? Għazin ħosni vera tajjeb. This one is my first time racing a 5K, and I'm like really happy, you know, running with my coach. I ran the 1K and I did it with my sister. Amazing u excited u happy li għamilta.